Wasanna l-suġġett ieħor li wkoll interessanti ħafna fejn ħan nitkellmu dwar il-ħidmiet tal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli fis-soċjetà tagħna. U miegħi hawnhekk nilqa' Sur Kejn Sajd li huwa uffiċjal eżekuttiv għall promozzjoni fih dan il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli milli hemm ħafna xwieħed jgħid kif qed ngħidu. Lodwa tajba. Lodwa tajba lilek Antonella. Tajjeb illi forsi nibdew dwar nitkellmu dwar wara it-tisħiħ riċenti tas-sistema ta' esklużjoni, il-land-based, l-awtorità tal-lob aħna nafuha l-aktar bħala il-Malta Gaming Authority saħqet f'dawn l-aħħar jiem illi se tkun qiegħda timplementa sistema ta' esklużjoni waħda li tkopri kemm liċenzji tal-lob land-based u kemm dawk online. Hawnhekk kif tidħlu intkom bħala fondazzjoni? Mela, nixtieq nirringrazzjak l-ewwel nett Antonella talli tilqana biex insemmaw leħinna bħala fondazzjoni. Sal-lum il-Responsible Gaming Foundation nipproċessaw dawk li jgħidulhom self-bearing forms. Issa, self-bearing forms x'inhuma? Self-bearings persuni laba biex niftehmu jeskludu lilhom infushom minn operaturi tal-lob. Jiġu il-fondazzjoni, jimlew applikazzjoni ma l-istaff imħarreġ tagħna u jkunu jistgħu jeskludu lilhom infushom. Issa, kien hemm daqsxejn ta' hiccup. Aħna bħala fondazzjoni flimkien mal-MGA kif qed tajjeb inti indunajna li laba kienu qed jeskludu lilhom infushom minn ċertu operaturi imma imbagħad jidħlu online u jilagħbu xorta waħda. Xorta waħda. U l-problem hemmhekk ma sibilix kaptu. Allura l-MGA ħarġet din is-sistema bl-idea tal-Unified Self-Bearing System li tkopri kemm ħwienet tal-lob u każinos dawk li ngħidulhom aħna land-based ta' fuq l-art, jiġifieri neskludi li l-innifsi minn dawk l-operaturi, imma mbagħad ikoll il-faċilità wkoll li neskludi li l-innifsi wkoll minn operaturi online. Qegħdin naħdmu fuq din l-idea jekk Alla jrid fil-jiem li ġejjin tkun operazzjonali. Però intkom tieħdu sehem ukoll kontinwament f'kampanji edukattivi. Forsi nitkellmu daqsxejn dwar il-kampanji li se tkunu qegħdin tagħmlu fil-futur qarib. Iva, bħala fondazzjoni naħdmu flimkien mal-Ministeru għax-xogħol u l-Edukazzjoni u nduru l-iskejjel primarji ta' Malta u Għawdex. Inżuru l-istudenti primarji għaliex nemmnu li l-problema għandha tintlaqat minn età tenera. Dan hu l-iskop ta' din il-kampanja. Iva, permezz ta' proġetti, eżerċizzji b'differenza blob għandna il-maskott tagħna wkoll li noħduh magħna f'dawn l-iskejjel. Nagħmlu qisu tipu ta' lectures, preżentazzjonijiet fejn infehmu x'inhi l-kunċett ta' lob responsabbli lil dawn it-tfal tagħna. Mhux hekk biss, imma nippruvaw ukoll mhux l-tfal tagħna biss, imma niddefinixxu l-kunċett ta' lob responsabbli anke għal ġenituri li importanti wkoll fit-trobbija. Meta bdejtu tħossu però li lħaqtu l-miri tagħkom? Ara, mill-sena skolastika 2015-2016 sissa isna koprejna żorna 4,000 student. Bdejna bit-tir li noqtu 1,000 student, jiġifieri mexjin fit-triq it-tajba. Tep illi forsi nitkellmu dwar barra il-kampanja edukattiva torganizzaw ukoll diversi laqat ta' diskussjoni mal-ġenituri, semmejt anki studenti universitari, u forsi anki tgħidilna xi ħaġa dwar dan. Iva, ara, meta nżur l-istudenti primarji aħna nippruvaw insostnu nagħmlu daqsxejn ta' differenza bejn il-vizzji differenti li jeżistu, x'inhu anke infehmu l-ġenituri ta' daw it-tfal x'inhu l-kunċett ta' lob responsabbli u wkoll x'inhu l-kunċett ta' lob patoloġiku. Lob patoloġiku x'inhu meta inti tqum filgħodu Antonella taħseb fil-lob, torqod bil-lejl taħseb fil-lob. Iva, dejjem taħseb li inti ħaterbaħ il-flus, ħaterbaħ dak li tlift, inti erbaħt u titterbaħ aktar.
hemmhekk sfortunatament persuna taqa' f'dak li ngħidulu l-lob patoloġiku. Nispjegaw lill-ġenituri x'ikkawża dan il-lob patoloġiku u jekk sfortunatament it-tfal tagħna jaqgħu f'dan il-vizzju kif nistgħu insibu l-għajnuna għal daw it-tfal. Kif qed tajjeb inti barra l-ġenituri wkoll inżuru wkoll studenti universitarji minn diversi fakultajiet li jolqtu l-lob responsabbli l-aktar li nżuru social workers biex infhmuhom daqsxejn din il-pjaga soċjali ġdida biex niftehmu dejjem tevolvi. Għanaddu għall-aħħar mistoqsija fejn semmejtuli wkoll li għada l-RGF se tkun qiegħda tingħata donazzjoni ta' 50,000 euro mill-kumpanija Maltco. Kif ħadd tibbenefika il-fondazzjoni minn qotja bħal din? Ara, l-RGF, Antonella, ġiet maħluqa biex niġbru il-fondi minn setturi tal-lob, gvern u entitajiet oħrajn biex immexxu l-kampanji tagħna, insaħħu l-kampanji ta' għarfien, insaħħu r-riċerka wkoll fil-lob responsabbli u nkunu ta' spalla permezz tal-call center tagħna tajjeb li nsemmi l-call center tagħna. Fil-fatt tajjeb anke nfakruhom. Iva. Il-numru huwa 1-777-1777. Jekk persuna tħossa li għandha problema huwa l-ewwel pass u l-ikbar pass. Inħeġġiġhom lin-nies hemm barra min qiegħed iħoss li qed ibati mill-problema biex iċempel fuq dan numru għandna staff imħarreġ biex jisma' il-problemi tan-nies u jagħti pariri sirja, inħeġġeġ lin-nies hemm barra biex iċemplu fuq il-call center tagħna huwa helpline, free helpline u jistgħu iżommu anonimi. Jien ringrazzjak li kont magħna għaliex diskussjonijiet bħal dawn anke għarfien dwar din il-problema u dak li jkun jinduna mill-bidu u jattakka lura din il-problema mal-ewwel. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb u proset il-ħidma wkoll kollha bħala tim illi qegħdin ukoll tagħtu fis-soċjetà. Però magħkom it-telespettaturi wasanna fit-tmiem il-programm tagħna bħal dejjem jiena inħeġġitkom tkomplu issegwuna baqalna jumejn oħra biss, hawnhekk ħafna li nkunu għaddejjin mit-2 Ottubru, però nirringrazzjawkom ukoll tas-support illi intkom dejjem tajtuna. Naraw il-programmi tal-lum.